Ir-Rainbow Support Services li joffru appoġġ professjonali u konfidenzjali lil persuni LGBTIQ+ u l-familji tagħhom jirċievu bejn 2 u 3 talbiet fil-ġimgħa l-informazzjoni jew għajnuna. Ma' TVM News Colette Farrugia Bennett, ħaddiema soċjali fir-Rainbow Support Services, żvelat li ħafna talbiet qed isiru minn barranin li jgħixu barra minn Malta. Hemm ħafna nies hemm barra madwar id-dinja, speċjalment f'ċerta areas, inkluż bħalissa l-Amerika, tajjeb li qegħdin għaddejjin minn rollback ta' rights sfortunatament li qed iħossuhom qed jiġu persegwitati jew ma jistgħux jaċċessaw is-servizzi ta' support li dejjem ħadu u n-nies qed jikkunsidraw l-immigrazzjoni lejn pajjiżna minħabba dawn iċ-ċirkostanzi. Spjegat li talbiet li jirċievu minn Malta jkunu marbuta ma' persuni għaddejjin mill-proċess li jesprimu fil-pubbliku s-sesswalità tagħhom u jkollhom dubji jew mistoqsijiet kif ukoll kif se jikkomunikaw l-aħbar lill-familja. Qalet li anke ġenituri qed jagħmlu kuntatt biex jifhmu aħjar kif jaġixxu ma' uliedhom. Komplit tgħid li din hija xi ħaġa pożittiva ħafna għalkemm qalet ukoll li għad hemm realtà ta' nies li jkollhom problemi kbar mal-ġenituri. Mistoqsija jekk l-isfidi ta' saħħa mentali humiex aktar prevalenti fost persuni LGBTIQ+, speċjalment fost żgħażagħ ta' bejn it-13 u l-25 sena, ikkonfermat li dan huwa minnu. Ġifieri meta tara r-riċerka tgħidlek żgħażagħ li huma gay pereżempju u bi u queer għandhom 4 darbiet iktar ċans li jkunu qed isofru minn diffikultajiet ta' saħħa mentali u persuni trans 8 darbiet iktar. Speċjalment fejn anke fejn jidħol l-attentati ta' suwiċidju. U x'inhuma l-fatturi li waslu? Issa, il-fatturi huma r-realtà li ngħixu fiha ta' kuljum. Ja tgħid li hemm realtajiet ta' nies li jbagħtu fis-silenzju fuq diversi aspetti minkejja soċjetà li hija ħafna aktar progressiva. Fost dawn semmiet nies li jiġu affaċċjati b'domandi u kummenti li qalet li forsi jidhru żgħar però li jħallu effett psikoloġiku. Fost l-eżempji, dan x'libes, mhux ta' quddiem in-nies, inti raġel toqgħodx tilbes qisek mara. Farrugia Bennett tgħid li dan it-tajjir isir l-aktar lejn persuni trans u jħalli effett negattiv. Farrugia Bennett tesprimi tħassib fuq iż-żieda fl-użu ta' droga b'mod ġenerali imma mhux biss u l-effett li dan qed ikollu fuq is-saħħa mentali. Narawha wkoll din iż-żieda fejn jidħlu il-membri tal-komunità tagħna wkoll. Ovvjament dit tfisser għalina li dawn il-persuni mhux talli qed iġorru l-affarijiet li konna qed nitkellmu dwarhom qabel, jiġifieri forsi anke diffikultajiet ta' ansjetà u ta' depression, però wkoll hemm ukoll l-exposure għal-sustanzi. Iddeskrivit is-sitwazzjoni bħala inkwetanti immens għax aktar nies qed jużaw sustanzi biex jiffaċċjaw il-ħajja ta' kuljum fosthom anke biex ikollhom interazzjoni sesswali ma' ħaddieħor.